B'reazzjoni għal kwistjoni dwar is-siġar fil-Pjazza l-Mosta, il-Prim Ministru Robert Abela appella f'kummenti lill-midja barra l-Parlament biex il-Kunsill Lokali tal-Mosta li ħad deċiżjoni unanima dwar it-12 siġra li għandhom jinqalgħu fil-Mosta u jitħawlu f'żona oħra fl-istess lokalità għandu jikkomunika aħjar mal-pubbliku u jerġa' jisma' lin-nies. Jekk hemm lok li l-Kunsill jerġa' joħroġ jispjega iżjed dwar dak ix-xogħlijiet illi qiegħed jagħmel dwar kemm il-Kunsill qiegħed imbona fede u jien m'għandix dubju dwar il-bona fede kemm tar-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll dak tal-Partit Laburista illi nemmen li l-intenzjoni tagħhom hija illi jtejbu il-lokalità ma dik l-intenzjoni mhux biss huwa importanti li tkun tajba ma tiġi spjegata bħala li tajba. U jekk hemm bżonn ta' rikonsiderazzjonijiet anke fil-proġett innifsu u jiena ngħid wieħed ma jeskludi xejn. Iċ-ċittadini qegħdin hemmhekk għaliex għax tal-pajjiż igawdi minn popolazzjoni li tħobb il-Malta. Kollha kemm aħna nħobbu lil pajjiżna, kollha kemm aħna rridu naraw l-aħjar għall-lokalitajiet tagħna u nemmen li jerġa' jkun hemm dan id-dialogu m'hemm xejn ħażin li l-Kunsill jerġa' jisma' l-aspettattivi wkoll tal-poplu tal-Mosta u jekk hemm bżonn li wieħed jirrikunsidra ċertu deċiżjonijiet jew jekk id-deċiżjonijiet għandha tibqa' kif inhi ma tkun deċiżjoni aktar informata li tittieħed mal-pubbliku għaliex le is-saħħa ta' dan il-pajjiż huwa id-dialogu rajnija fid-dialogu soċjali meta ninnegozjaw ftehimiet kollettivi għaliex m'għandix ukoll tkun fuq l-embellishment tal-lokalitajiet tagħna. Mhux se jsir xi konkret jew konkos flok is-siġar li għandhom jinqalgħu. Irrimarka il-Prim Ministru li iżda saħaq dwar is-sensitività tal-aspettattiva tan-nies fi kliem ieħor il-widnej għandhom jibqgħu miftuħa għall-opinjoni tal-pubbliku. Dwar Andre Kallus mill-Moviment Graffiti qal li se jistiednu għall-laqgħa. Għandi rispett li qed teneċċità li juri fil-kawża tiegħu qal il-Prim Ministru u jisħaq li l-jett ta' xi ħadd jipprotesta b'mod paċifiku għandu dejjem jiġi rrispettat. Dan fl-istess waqt li l-Pulizija għandha d-dofer li żżomm il-bon ordni li trid tagħmlu fil-qis u fil-parametri tal-liġi. Sanittant aktar qabel il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri saħaq li kulħadd għandu dritt jipprotesta b'mod paċifiku b'dikjarazzjoni ċara qal li ħadd inkluż il-Pulizija m'għandha dritt ixxekkel dan id-dritt.